Fit-80 anniversarju ta' Victory in Europe Day, 10 veterani mir-Renju Unit li temmew il-karriera militari tagħhom qed jagħmlu xogħol volontarju f'Malta. B'kollaborazzjoni ma' Heritage Malta u l-Forzi Armati ta' Malta, il-veterani qed jaħdmu fuq Boots on the Ground li għaddej bħalissa. Noel Zammit, il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta, qal li l-għan ewlieni tal-proġett huwa li jagħti l-opportunità lin-nisa u l-irġiel jagħtu xi ħaġa lura filwaqt li jtejbu il-ħiliet tal-idejn tagħhom. Permezz ta' dan il-proġett tal-Abarre, Heritage Malta mhux biss qiegħda tilħaq lan tagħha li tippreserva u tikkonserva din il-fortizza, iżda qed tagħti opportunità il dawn il-volontiera itejbu l-skills tagħhom fejn jidħol xogħol ta' manutenzjoni, xogħol ta' preservazzjoni, kif ukoll qed tgħinhom ikunu aktar reżiljenti. Ix-xogħol qed isir fuq il-Forti ta' Dellimara, sit militari storiku u importanti f'Malta. Fost ix-xogħlijiet li saru kien hemm it-tindif, it-tneħħija ta' sadit u xogħol ta' żeba', kif spjega aħjar Ġej, wieħed mill-veterani. Now currently working on an old British fort that was built in 1881. So we've got a relatively small team, about 11 people, and that's resulted in us being here, working on some of the gun emplacements, taking off the rust and working quite hard to achieve what we need to achieve by the end of next week when we fly out. Al-Abarre hija organizzazzjoni tal-karità b'diversi servizzi fl-Ingilterra u Wales. L-għaqda tagħti appoġġ lil persuni bla dar, veterani, żgħażagħ u nies bi problemi ta' saħħa mentali. Permezz ta' dan il-proġett, il-kollaborazzjoni bejn in-nazzjonijiet qed tissaħħaħ u kif qal is-Sur Zammit tagħti l-frott kemm għall-Maltin kif ukoll għall-barranin.